Konferma oħra li r-rata tal-qatt f'pajjiżna hija inqas mill-medja fl-Unjoni Ewropea u ż-żona euro. Firwaqt li r-rata tal-qatt f'pajjiżna hija ta' 6.8% fiż-żona euro din hija ta' 11.8%. Fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea din hija ta' 10.5%. Jikkonferma dan tarif uffiċjali tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. F'Marzu pajjiżna rat naqis marġinali fin-nies mingħajr xogħol meta mqabbel max-xahar ta' qabel. L-inqas pajjiżi fl-Ewropa li għandhom qatt huma l-Awstrija, il-Ġermanja u l-Lussemburgu. L-aktar huma l-Greċja u Spanja. Il-qatt fost iż-żgħażagħ jibqa' wieħed mill-ikbar sfidi għall-Unjoni Ewropea u f'dan il-każ il-medja f'Malta hija ferm inqas minn dik fl-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li fiż-żona euro hemm rata ta' qatt ta' 23.7%, f'Malta din hija ta' 13.7%. Fi 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea din hija ta' 22.8%.